L-allegazzjoni li jidher li ġiet minn fuqha ftit iżejjed ma kienx dak il-fatt illi ġara. Kienu dawn l-ewwel kummenti tal-Ministru Byron Camilleri b'reazzjoni għall allegazzjonijiet serji li ħarġu fil-konfront ta' ftit membri fil-Forzi Armati ta' Malta, allegazzjonijiet relatati ma' konsum ta' droga kokaina fuq il-post tax-xogħol fl-Leicester Barracks f'dak li kien meqjus bħala burdell tal-kokaina. Fis-stqarrija li ħarġet l-AFM intqal li minn investigazzjoni interna ma stabet ebda evidenza li kienu konsmati drogi waqt il-ħin tax-xogħol. Intqal li saru testijiet tal-awrina fuq dawk il-membri msemmija u r-riżultati ħarġu negattivi ta' filwaqt li persuna waħda ma ċettax li tagħmel dan it-test u tkeċċiet minnu fih mill-pożizzjoni li kien jew kienet tokkopa fil-Forzi Armati. L-istqarrija qalet li l-investigazzjoni interna xorta kixfet ċerti nuqqasijiet li setgħu seħħew dakinhar u se tittieħed azzjoni dixxiplinarja kif meħtieġ. Mistoqsi biex jagħti iktar dettalji dwar dawn in-nuqqasijiet il-Ministru nkarigat mill-AFM wieġeb hekk. Il-dokument huwa wieħed intern, jiddispjaċini li ma nistax niġi hawnhekk qudiemkom ma fost l-oħrajn pereżempju, membru tal-Armata għandu l-obbligu li jekk jara xi ħadd li jaħseb li huwa taħt l-effett tax-xorb ta' droga għandu l-obbligu li tirrapportah mal-ewwel. Byron Camilleri insista li f'dan il-każ l-Armata imxiet kif suppost. Naħseb li f'dan il-każ partikolari l-Armata imxiet kif suppost. Għadu mhux ċar jekk il-Pulizija hux se tkun qed tinvestiga dan il-każ serju.